Imwaqqaf 70 sena ilu, il-Birżebbuġa Aquatic and Sports Club qed jiċċelebra dan l-anniversarju b'attività speċjali. Għawma ta' 27 sija biex jinġabru fondi bris il-familji fil-bżonn f'Birżebbuġa u anke għal Caritas Malta. Il-President tal-klab Jason Bonnici qal li din l-attività tirrifletti r-ruħ komunitarja u l-impenn tal-klab mhux biss fl-isport imma wkoll fis-servizz lejn il-komunità. Apparti hija maratona kbira ta' hawn huwa ħajja jittella rekord nazzjonali Malti hija xi ħaġa fenomenu. Meta jeb wieħed jgħid li fil-passat bil-fondi ta' nies madwar sports u affarijiet oħra gawdew nies bħali biex illum qed ingawdi l-frott tan-nies li taw qabli. L-isport se tik ħajja ġdida u fl-istess ħin ngħinu l-minu fil-bżonn. Lan tagħna huwa li niġbru l-flus għal Caritas. Għal-Amy li tifla li kienet qed tieħu l-kura mill-Isptar Mater Dei u għal familji fil-bżonn ta' Birżebbuġa. Jiena wieħed kelli bżonn għajnuna tal-Caritas sibta jalla li ħadd ma jkollu bżonna, nħeġġeġ in-nies biex verament jiġu jissapportjawna u jċemplu li jagħtu donazzjoni. Il-Ministru għall-Inklużjoni u Volontarjat Giulia Farrugia qalet li din l-inizjattivi hija xhieda ċara tal-qalb saħħitha tal-volontarjat f'Malta u kif l-isport jista' jkun ukoll għodda ta' solidarjetà. Tul il-maratona bejn il-31 ta' Mejju u l-1 ta' Ġunju se jsiru wkoll diversi attivitajiet oħra fosthom tournaments tal-water polo, hawn b'donazzjoni, sessjonijiet ta' aqua aerobics u klassijiet ta' fitness fil-faċilitajiet tal-klabb.